Il-jiem li għad nippreparaw għal awmin spirituali, għal revival, il-mulej għed għajjem il-poplu tiegħu. Alleluja. U l-lejla nemmen l-messaġġ li għandi f'qalbi li mhux ħajkun kollu kemmu illum, mbagħad inkompluh jekk għal jrid fil-weekend ukoll. Nħeġġitkom biex tisimgħu u segwu jekk ma segwejtux il-messaġġi l-oħrajn. Tistgħu ssibuhom fuq Facebook u speċjalment fuq YouTube. Nfakkarkom dawk li intom tixxerjaw il-messaġġi. Number 1, thank you. Però ftakru li YouTube wara xahar iħassar kollox, jiġifieri aħjar Facebook iħassar kollox, ora l-aħjar importanti li intom tixxerjaw minn taqbdu l-link tal-YouTube u tixxerjaw dik li ħalli teqbel hemmhekk, korrekt. Kulħadd jitlob miegħi minn qalbkom issa stess. Iftaħ qalbek għall-kelma tal-mulej u kulħadd miegħi jgħid Missi Qaddis kellimni lejla mill-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu għallimni, għatini revelazzjoni, għatini għarfin, ħalli l-kelma tiegħek tinfid li qalbi. U niddikjara li għattu iktar ma reġa' nkun l-istess iktar bħalma tajt il-kelma jien għandi dak li tajt li jien għandi, jien dak li tajt li jien u jien kapaċi għal dak li jien tajt li jien kapaċi. Lesin għal-kelma tiegħek, għal-glorja tiegħek missier fi Ġesus Kristu. Amen. Ħamorru fil-ktib, ħanaraw ftit passaġġi l-lejla fuq l-Għarus u l-Għarusa. L-Għarus u l-Għarusa. F'dawn il-jiem li qed nitkellmu fuq revival għaw min spirituali tal-poplu tal-Alla, naħseb hija inevitabbli li nitkellmu fuq dan is-suġġett. Jiena nemmen li aħna qegħdin fi żmien u inni ta' ngħidha di snin ngħidha. Li nemmen li jiena u inti qegħdin fi żmien u din fil-ġenerazzjoni li ħanaraw il-Ġesu. Onestament. Nemmen li għaw bosta minnkom li intom qatt minnkom ħajkolkom pensjoni. Għaliex ħatkunu meħtufa. Ħaniftaħ fuq aktar imma waħda mill-prerequisites hija li tkun baqbaq biż-żejt. Okay? Waħda mill-ar ħaġa u ġieli jettilkom fuq għadi ġieli semmejtilkom, waħda mill-ar ħaġa għal-Kristjan hija l-familjarità. Kemm ikera. Toqtol kull ħaġa sabiħa. Vera. Għaliex kull Kristjan li qatt jinnaf u ltqajt miegħu kollha kemm huma kważi kollha jkunu mill-bidu fil-bidu tal-mixja tagħhom ibab u għall-mulej. Ikunu tan żelużi għall-mulej, jridu jitgħallmu iktar. Jridu jaqdu. Fejn nista' naqdi pastor, fejn nista' ngħin? Mbagħad il-for grantedness, it's the curse of humanity. Vera. Hija s-saħta ta' kull relazzjoni. U li jiena u inti ma nidħlux fid-dmir u l-obbligazzjoni mingħajr passjoni hija xi ħaġa li ma tiġix awtomatika. Trid iżomma fuq quddiem tal-ħsibiet tiegħek kuljum. Kuljum. Biex inti ma tibritx. Ma tibritx. Allura għamluha waħda mit-talba tagħkom, mulej għatin il-grazzja, nibqa' bil-ġuħ għalik. Bħallum senilu, saqsejt mistoqsija u qed il-bosta lill-kongregazzjoni kollha. Kemm hawn minnkom ħadkunu hawnhekk is-sena d-dieħla? Ħafna minnhom tiġa mhux qegħdin. U mhux għax qegħdin knisja u fellowship ieħor, għax reġgħu marru lura d-dnub. Kważi kull sena nsaqsija, inti ħadkun hawn sena oħra, jekk ovvjament jiġi r-rapture u tkun hawnhekk mhix ħaġa sabiħa. Imma inti ħadkun hawn, xi tfisser tkun hawnhekk? Żelus għad-dar tal-mulej, żelus biex tisma' l-kelma, żelus biex taqdi lil ħutek, biex taqdi lil-saltna talla, żelus.
bħal żwieġ. Ħafna jidħlu fiż-żwieġ b'ħafna żelu, passjoni. Mbagħad wara bosta jridu jisseparaw, jiddivorzjaw, jitkisser iż-żwieġ. Għaliex? X'inbidel? U r-relazzjoni mal-mulej l-istess. Ir-relazzjoni mal-mulej l-istess huwa. U għamel it-talba tiegħek regolari jekk mhux kuljum mulej għatini l-ġuħ għalik. Għatini l-ġuħ għalik. Morru fil-ktib ta' Mattew 9. Mattew kapitlu 9. Grazzi mulej. Spiritu Santu tkellem inti. U għatina għamel li dil-kelma tinfdilna qalbna u la tħallina għat nitilfu l-ġuħ u z-zel u l-passjoni għalik mulej. Għamel li kull fil-ħodu nerġaw nqumu nipreferiha bil-Ingliż. Help us to wake up every day falling in love with you again, Lord. Hallelujah. Min vers 14, imbagħad resaq wieħed, resaq lejh disċiplu ta' Ġwanni għalulu. Għaliex aħna u l-Farizej jsumu d-disċipli tiegħek ma jismux. Ismgħu kliem Ġwanni. Għalilhom Ġessu, ara xejn Ġessu fuq innifsu, imma mbagħad minn ftit oħra naraw x'qal Ġwanni wkoll. Huwa il-mistednin tal-Għarus se jsewdu qalbhom sakemm l-Għarus ikun għadu magħhom. Huwa l-mistednin tal-Għarus se jsewdu qalbhom sakemm l-Għarus ikun għadu magħhom. Ħanorikom Mattew. Dan jitkellem Ġesu. Issa mmorru fi ktib ta' Ġwanni 3. Ġwanni 3. Ġwanni kapitlu 3 minn vers 28. 28. Intom stess tistgħu tiġħdu li jien qedtilkom li jien minix il-Messija, dan issa Ġwanni l-Battista tiegħi. Imma biss li jien kont mibgħut qablu. Dak li għandu l-Għarusa mhux qattusa. Ħafna mill-Għarusa saret qisha qattusa ta' Jannar. Taf kemm hawn Kristjani li minn l-Għarusa saru qattusa? Bidluh il-Kristu u qalbu ilu. Dak li għandu l-Għarusa huwa l-Għarus. Imma l-ħabib tal-Għarus li jkun ħdejh u jisimgħu jifraħ ħafna meta jisma' leħen l-Għarus. U dan hu l-ferħ li bih qalbi mtliet. Jien ħtieġ jikberu u niġkien jiena. U rejtkom daw iż-żewġ Skritturi għaliex Ġesu jirreferi għalih bħala l-Għarus u anka Ġwanni l-Battista jirreferi għal Ġesu li huwa l-Għarus tal-Għarusa. Kemm minnkom ġieli smajtu li l-Knisja il-poplu tal-Lati sejjaħ l-Għarusa? Mela, għal-Knisja fil-Bibja għamilniha fil-kors ta' l-Ecclesiology dan. Li bosta li għamlu l-kors tiġa kisruħ kollu l-kors. Jiġri, unfortunately. Imma il-Knisja għandha bosta ismijiet, il-Tempju Talla, il-Muntanja Talla, l-Għarusa ta' Kristu, il-ġisem ta' Kristu, għandha bosta ismijiet. Ġesu fil-Bibja huwa irreferut bħala l-Għarus u l-Knisja bħala l-Għarusa. Però ħanilkom ħaġa. Mhux il-Knisja kollha hija l-Għarusa. Mhux il-Knisja kollha hija l-Għarusa.
fost il-Knisja hemm l-Għarusa. U jekk dawk li huma fost il-Knisja mhumiex Għarusa, ma tantx hemm futur sabiħ għalihom. Issa nkellimkom iktar fuq di. Morru fil-ktieb tal-Apokalissi kapitlu 21. Ħalli norikom iktar skritturi. Vers 1 u 2. U rajt sema ġdida u għar ġdida, għax is-sema ta' qabel u l-ar ta' qabel qabu u ma kienx hemm iżjed baħar. U l-belt il-qaddisa, Ġerusalem il-ġdida, rajta nieżla mis-sema mingħand Alla mħejjija bħala Għarusa mżejna għall-Għarus tagħha. Dan biex norikom minn versi sessa kif il-poplu tal-Alla jissejjaħ Għarusa. Imbagħad wieħed mis-seba' anġli dawk tas-seba' bwieqi bl-aħħar seba' kastigi ġie kellimni u qalli, ejja norik l-Għarusa. Irridu nitkellmu fil-futur nitkellmu fuq il-ħabib tal-Għarusa. Illum ħanitkellmu fuq l-Għarus u l-Għarusa. Mbagħad nitkellmu fuq il-ħabib tal-Għarusa wkoll. Ejja ħanorik l-Għarusa. Mart il-ħaruf. U ħadni fl-ispirtu fuq montanja kbira u għolja u rini l-belt il-qaddisa Ġerusalem nizla mis-sema mingħand Alla. Bil-glorja ta' Alla fiha. Tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża bħal ġaspru jileq daqs il-kristall. Insomma, umma dak għandek id-diskrizzjoni. Issa ħammorru għal messaġġ li jiena illum irdu niftħu daqsxejn fuq. Mattew 25. Mela bl-aktar mod ċar rajnija Ġwanni il-Battista, Ġwanni wieħed mid-dixxipli ta' Kristu, dak li kien iħobb. Id-nej jirreferu għall-Knisja bħala Għarusa u Ġesu nnifsu jirreferi għalih innifsu bħala l-Għarus. U la hemm l-Għarus, hemm l-Għarusa. Amen? Mattej 25. Issa naqraw dan l-imbirek passaġġ li naħseb diġà għamilt kont ippritkajt xi darbtej u tliet oħra qabel snin li għaddew fuq. Però dejjem hemm x'titgħallem. Imbagħad is-saltna ta' smewwiet ixebħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex biex jilqgħu l-Għarus. Insomma, jekk imbagħad dak inħallu f'idejha, nfallar l-Għarusa. Infatti, by the way, forsi naf li tinsema daqta d-dak. Taf li inti li tila il-Għarus hija ħaġa biblika? Number 1 il-Għarus tiegħek biss, ok? Imma, għal dawk li forsi qed x'inhu jgħidu xi cosa. Meta dik li tila u tbus hija xi ħaġa li tfisser li inti tumilja ruħek u qed tagħti qima u ġieħ lil dik il-persuna. Kontu tafu? Bħal meta l-kelb ibus jisidu. Infatti meta, ovvjament aħna nimmaġinaw tilaq bħal meta tilaq xi ġelat. Imma tbus tfisser to honor. Meta tbus li tassit li tarre. Infatti fil-passat kienu jbusu l-idej tal-qassisin. Il-kunċett tal-unur mhix xi ħaġa ħażina, sewwa. Sfortunatament, meta ovvjament ikun hemm awtorità tiġi abbużata, tiġi abbuż minnha. So, tbusu li xidejjek jogħġobkom. Alright? Halleluja, għax ikolli noqgħod nixtri l-wipes. Imma li tbus, għax aħna jiena biżballet il-kelma tilla, imma għandha x'taqsam mal-bews actually, ma tbus. Anyway, ejja mmorru minn fuq il-bews issa nkomplu fuq l-Għarusa u l-Għarus. Vers 2. 5 minnhom kienu boloħ u 5 qlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom.
Waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ, iżda wkoll iż-żejt fil-kwis. Sa żommu għadi f'moħħkom. Ħadu ż-żejt, l-għarus dam ma ġie. U għalhekk il-koll ħadhom in-nas u raqdu. Kemm naf Kristjani raqdu men? Kemm hawn Kristjani raqdu? Imbagħad f'nofs tal-lejl instama' min jgħajjat. Ara l-għarus! Oħorġu il-qawħ. Dawk ix-xabbiet għamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-laqlin. Di interessanti ta' għax kollha semgħuh, mhux 5 biss semgħuh. Dil-parabola fiha ħafna x'tifhem, fiha ħafna studji. Kollha semgħuh, kollha qamu, kollha raqdu. Kollha kienu l-għarusa ta' Kristu. Kollha kienu parti mill-għarusa. Tabdu għantom da? Mela kollha kienu tiġa mażula, kollha tiġu suppost qed jippreparaw għal żwieġ. Kollha raqdu, kollha semgħu l-leħen, kollha qamu u nofshom daħlu. Għalhekk ir-revival hemm bżonnu madwar id-dinja. U bosta nistalla profeti talla qed jgħiduh da. U għal ħas ma jkunx hekk. Anzi, bil-forsi irid isir hekk. U waħda mir-raġunijiet għaliex. Mela Ġesu ġej għall-għarusa rieda. Infatti għal min ġie hawnhekk. Għal dawk li huma mqajma u huma lesti u jbabqu biż-żejt. Għatuna mela, iżda l-boloħ qalu l-laqlin il-dawk li kellhom iż-żejt, għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-laqlin u qalu għandna mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-għarus, dawk li kienu lesti tittejx lest mimli żejt. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra. U bdew jgħidu, Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżda hu ġibhom u qal, tassew ngħidilkom li lkom ma nafkomx. Isru, ibqgħu imqajma, ibqgħu għajnejkom miftuħa, torqdux, mela għaliex la tafu l-jum u lanqas issija meta jerġa' jiġi l-għarus. Xaġa din, kif tista' inti tibqa' mimli żejt? Kif tista' inti l-lampa tiegħek tibqa' mimlija żejt? Il-Bibja tgħidlek dawn marru jixtru żejt, ma qalux ma rridux nixtru żejt, x'immissjaw? Immissjaw it-timing. Immissjaw li fil-mument li l-għarus ġie ma kinux lesti. Ħadu for granted bħalma jagħmlu ħafna li Ġesu mhux ġej issa. U le mhux ġej, u daqs kemm ilhom jgħidu li ġej, meta ġej u mhux ġej, mhux veru ġej. Isimgħuni, bħalma ġieli qed ngħidilkom, anke jekk kieku vera fil-ħin tiegħek jew fil-ħadd tiegħek ma tarax jiġi mismewwiet, int ħadd tmur tarah żgur. Int ħadd tmur tarah żgur. Issa jekk jiġi xu jiltaqa' miegħek, jew tmur int tiltaqa' miegħu, int xorta trid tkun lest. Trid tkun lest. Imma xi trid jgħid biha tmur tixtri ż-żejt. Għaliex, number one, bħalma tafu ħafna minnkom naħseb kollha kemm minnkom, iż-żejt ma jsirx waħdu waħwa. Iż-żejt fih xogħol. Iż-żejt fih sagrifiċċju. Meta mort Iżrael,
ħaduna post. U bdew jaruna kif jagħmlu ż-żejt. Brother, I'm glad that was not my job. Ma nafx kemm minnkom ġieli mortu Iżrael taraw kif jagħmlu ż-żejt. Hawn xi ħadd ġieli rajtu kif jagħmluh iż-żejt. Jagħmluh f'dak iż-żmien, ta' mhux illum il-ġurnata jitfaħ ġo magna bil-elettriku kollox jaffeġ. Mamma mia. Mela ħaduni qisu ġodin ma nafx jgħidula qisha blokka kbira ġebel. Sok ġo nofsa u ġebla kbira rota u tittimbutta bruxmata zebbuċ taħta ġifiri mux lix. Mux kemm id-dawa. Laqqas, u mux ħatamelek ta' u timxi. Tittimbotta. Tant kienet kebsa li kienu jaqbdu xi żiemel jew ħmar jew barri mex jara kemm hija ibsa. Imma waqt li hija tant ibsa u dik tqila jibdew jafġu ż-żejt. U dak iż-żejt pur jibda joħroġ minn dak iż-żejt qatra sakemm jimlew vażett. Skutella, fliexkun, ġarra. U ħanejlek biex anka tagħmel dawra waħda. Il-kelma bil-Malti hija tinħeleb. Ħol xarek u ġib iż-żejt. Għandawk li intkom xar, irdawnu aħna. Imma qed intikom stampa li Ġesu qed jagħti x'nifmu li inti tittimla ħajtek u titiżomm ħajtek tbaqbaq biż-żejt ma tistax tieqaf, ma tistax tgħid ħanuħu break u ħdim biż-żejjed u le mhux għalissa. Għaliex fil-ħajja tal-mixja tiegħek ta' Kristu, inti qisek dak il-ħmar, jew dik il-barri, jew dik il-bestja kbira li qed jimbotti din il-ġebla tqila biex is-sinja xejdula? Is-sinja biex jarbel, mhux jarbel biss, jattan jisħaq daw kliem li jiena ma tantx nużhom kuljum. Sewwa, thank you ta' Pawlopedia. Alleluja, grazzi ta' Mariopedia. Alleluja. Ma immaġin inti, Ġesu qed jgħid, biex inti tkun les għal-miġġa tiegħu, trid tibqa' tasar, trid tibqa' tafeġ, trid tibqa' timbotta l-qudiem, trid tibqa' attiv. Kemm minnkom kellkom aptit? Tif u tgħid ħanħu kletxurof. La naqra l-Bibja, la noqgħod nara l-videos, noqgħod imsiever, nagħmel l-isports, nagħmel hobbies. Ġieli kellkom hekk aptit xi wħud minnkom kellkom tif u hekk tagħmlu xi ħaġa. Ejja kun onesti, come on. Kemm minnkom li intom miż-żewġin u kellkom aptit tagħmel kletxur bintix miż-żewġ hekk tgħid. Ħanerġa' nkun single, ħammur id-disco, noqgħod niddendel mal-bar. So kletxur, break. Tifhem jien naf jew tmur jiena fil-ħajja Kristjana l-istess, ħafna minnha ngħaddu minn żmien fejn għandi abti break man, issemmilix Bible, issemmilix Krisja u fellowship ġest ħlani nirrelaxja speċjalment meta jkun hemm xi ġurx meta ġran il-kesħin li jifriżaw lek għadmek, kemm kun sabiħ toqgħod tara l-films tas superheroes. Alleluja. U l-mulej jgħidlek kompli isħaq, kompli imbotta, kompli imxi, ma tistax tieqaf, ma tistax ħares lura, kompli qasar dak iż-żebbuġ ħa joħroġ iż-żejt. Da żejt xi rifrendi. Number one is sawa. Once li tieqaf timxi, once li tieqaf timbotta dik xejdula dik kbira, is-sinja jieqaf iż-żejt. Jieqaf iż-żejt.
Jina inti mdorrin imorru nixtru żejt tal-L-Għarusa, irru nsibuh lex. Ma jekk inti tiqaf ismawni, mhux qed ngħidlek taħdem għas-salvazzjoni. Taħdem għaż-żejt biex iż-żejt ikompli għaddej. U ma qed ngħidlu taħdem, ara ma taħsibx li għax inti tagħmel xi opra tajba u għax inti tagħti il-flus lill-foqra u tajjeb li nagħmlu dak l-affarijiet daqshekk qed iġib iż-żejt. Hemm affarijiet li jirrikjedu minni u minnek biex ir-relazzjoni tagħna ma' Kristu tibqa' baqba aħwa. Biex tibqa' revived, tibqa' f'qaw min ma tistax taffarja. Xi jrid il-mulej mill-Għarusa? Kemm minnkom miż-żewġin? Meta żewwiġtu, meta xara nara xi ħadd jiżżewweġ, hawnhekk żewwiġna bosta nies. Tarhom għall-bidu li tant jixxenqu għal xulxin. Iridu l-xulxin. Mhux l-ewwel darba xi wħud jgħidu li żewwiġna malajr pastor biex ma naqgħux fid-dnub. Ħa ngħidlek xi tfisser dik bil-Malti pur. Tfisser pastor irridni kollha ma marx naqa' fid-dnub. Nista' żewwiġni llum? Pastor irridni jiklu. Irrid u miegħi. Ma nistax għax ma naqgħod fid-dnub. Iżżewġni malajr please. Ġili għajdu li wara 3 xhur, 6 xhur, hawnhekk ġo River of Love, qabel sena ma tistax iżżewweġ minn mindu tkun intqajtu dobdew l-Għarusija. Apparti l-hemm preparazzjoni ta' qabel iż-żwieġ, premarital. Imma knejjes oħra jagħmlu huma ġo River of Love hekk napara. Imma qed ngħidlek għaliex fil-bidu meta bniedem jintaqa' mal-Għarus u mal-Għarusa jkun hemm dak iż-żelu. U bħalma rajna fil-passaġġi ta' qabel, Ġesu jrid l-Għarusa, għaxu l-Għarus, tibqa bimħabba in love għalih. Ma jixtieqx jiġi għall-Knisja li tilfet iż-żelu għalih. Ħanilek iż-żelu ma jfissirx jiex inti dejjem tħoss it-textix ta'. It-textix mhux żelu. Ikolkom xi waħda tgħidu bejnietkom u t-textix kollu jtir. U jibda jxiri żarżar imbagħad. Il-frifet isiru ġurati. U għax intom tafu. Għax middera xi minnkom l-ewwel kont qed ikkollezzjonaw il-frifet u issa sibtu il-ġurati miflok. Imma isimgħu ħanejlek. Imma inti taf li tagħmel din ir-relazzjoni taħdem. Min-naħa tiegħek, min-naħa tagħha jew tiegħu dak ovvjament huma responsabbli fuq livell ta' umanità nitkellem. Min livell ta' Kristu, inti responsabbli li inti tibqa' imħeġġeġ għalih. Ftakar eżiż aħwa, Ġesu ġej għall-Knisja glorjuża. Allura, intom taħsbu li kull min imur il-Knisja jagħmel parti minn din il-Knisja glorjuża? Għax imur Knisja x'imkien. Jekk nieħdu l-eżempju ta' kliem Ġesu stess Matew 25, għalija tal-biża'. Għax minn kull tnejn u wieħed jidħol u l-ieħor jintilef. Allura, għal dawk li jgħidu li jekk inti salvat, tibqa salvat għal dejjem ta' xorta salvat. X'ġralhom dawk l-10, x'ġralhom dawk il-5 minn 10? Nixtieq tanem minn id-dottrina li once li inti saved, you're saved no matter what. U mhux qed ngħidlek li Kristu ħajreġettak għax inti għamilt tnub ta'. Għax jaf li qed jiddilja ma' nies li huma dgħajfa. Imma anke jekk għamilt tnub u żbaljat, Kristu jaf li inti ġejt mod is-saħħa u l-qawwa biex terġa' tqum. Bħalma qedtilkom daw l-aħħar 3 ġimgħat. Kemm għalija jiena swili ħafna nara The House of David. Rajtu kollu, żewġ serje, żewġ staġuni u ħanerġa' nibdih. Morru waraw. Għaliex
Aħna fl-iskrittura fl-ewwel Samuel 15 naraw li Alla ċaħad lil Sawlu, għaliex kmandaħ xi ħaġa u ma bdieħx u għamel dak fettellilu. Però Sawlu kemm il-darba opportunità biex jindem u ma nedimx ta'. Kemm il-darba baqa jiżbalja wara u ma qatt qalbu ma daret lejn il-mulej. Dan l-istess il-wieħed li kien midluk minn Alla u mażul minn Alla. Inti jista' jkun li vera inti mażul minn Alla u jista' jkun li vera li Alla għażlek u Alla ma jridx jiġħdek. Imma inti tista' tiġħdu. Alla mhux ħajġħedni li għal xejn. Ma jien għandi kull dritt u l-libertà x'nirrid nixħdu. Ma jaqbellix. Imma ħadd ma jidħol il-ġenna kontra rida tiegħu. Tidħol għax titmur, Apparti li Kristu jwittilek it-triq biex issalva, sewwa jipprovdilek kollox, sewwa huwa stess li bagħat l-Ispiritu Santu biex jipprepara l-Knisja. U jiena u inti nżidu ż-żejt mill-lat naturali mhux fuq hekk qed jitkellmu, mill-lat spiritwali huwa hemm affarijiet li jiena u inti ma nistgħux nifqu nagħmluhom. Il-basics. Tqatta ħin mal-mulej kull jum. Basics. Ħafna, infatti, anka fil-counseling ta' koppji, ħafna minn nies, ħafna żwiġijiet ma jiġġarfux fuq affarijiet kbar ta' fuq il-basics jiġġarfu. U waħda minnhom hija for grantedness. Il-basics. Għamel il-basics, anka fi żwieġ tiegħek, għamel il-basics. Thank you, grazzi, please. Għati widen u isma'. Tkellem u għati l-ħin il dak li jkun il-raġel jew marti jekk titkellem. So, affarijiet żgħar li lilek ħajżommu lek ir-relazzjoni tiegħek ħajja. Għatta ħin mal-mulej. L-għarusa li Kristu ġie għaliha, il-Bibja tgħidlek li hija maqtuwa għalih. Kulħadd minnkom, jekk mhux kulħadd ngħidilkom b'mod assolut il-maġġoranza, anke qabel ma żewwiġt, wis probabbli kellek dates oħrajn, jista' jkun kellek relazzjonijiet twal oħrajn, jista' jkollok kellek girlfriend jew boyfriend oħrajn. Sewwa imma meta ntqajt ma' tfajla tiegħek jew il-ġuvni tiegħek, innotajt li kellek iż-żewġ affarijiet li kellek tagħmel. Number one, kellek tispiċċa taqta' r-relazzjonijiet li kellek marrux ma' tan-nies oħra. Mhux qed ngħidlek ħbieb ta' u aħwa fi Kristu, għax in-nies ikellmu. Imma ċertu boundaries kellhom jifqu, kellhom jiġu li qabel kont forsi murtuħu kafe ma' dik, murtuħu ma' kafe mal-oħra. Issa il-kafe ma tistax tieħdu ma' kwalinkwa mara li tgħaddi f'ħajtek, anke jekk huma just friends. L-istess raġel. Inti immaġina jekk inti kellek ħafna irġiel ħbieb, ma jistax ikun kif ħadd qatta ħin iktar ma' dan ir-raġel li xi darba taħdem il-pat miegħu. Allura ikun hemm żewġ affarijiet, żewġ fatturi li qed iseħħu. One qed tinqata' iktar minn bosta ħbiberiji biex tiġi issir iktar ħaġa waħda ma' dak jew ma' dik il-waħda li ħadd qatta' ħin u ħajtek magħhom. Allura dak li jgħidulu holiness. Nħobb ngħidha bl-Ingliż holified. You're being set apart. Set apart from and set apart unto. Nisa u rġieli, mhux qed ngħidilkom issa tħallix il-ġuvni tiegħek ħares lejn mara oħra ġifieri bħala ġastjara jew nkella jkellem b'mod normali. Sewwa u bil-kontra raġel. Toqgħodx tgħidilha issa il-min kellimt meta mort il-grocer, jew meta illum kellimtu isma' jekk inti tbagħti fil-belejra ħanidulkom ħaġa min tixtajja pa' żwieġ. Għax in-nies ikellmu. Imma ovvjament ukoll hemm ir-realtà li jkun hemm boundaries. Jekk inti jiena pereżempju naf nies
li huma ħafna tactile. Taf xi tfisser tactile? Di natura tactile. Tifhem? Taf xi tfisser tactile biss. Wiċċ, ras, idej, iħagja. Jiena kont ħafna ħafnek. Għadni ftit, imma kont ħafna iktar. Sewwa, meta bdejt intaqa' mal-mara tiegħi u wara żewġha, ċertu fett kelli innaqqas minnhom. Ma xi wħud kelli naqtagħhom totali. X'ovvja. U jiena kelli żewġ problemi. Għax kelli sew nisa u anke l-irġiel jiffansjawni. Ma tista' kif tista' ma ċempilx, tinfhimha? Le, mhux biċċajt għax meta kont ballarin. Miż-żewġ naħat kienu jiffansjawni. Għaw tifmuni, għaw ċadda jifem. It's okay. I never had one problem. Problema manna għamilnu għad ma kelli ningazzalla. Imma ovvjament ikun hemm ħafna friendliness, ħafna konfidenzi. ċertu konfidenza mbagħad tinqata'. Għax inti qed tiġi maqtuħa għal mara waħda. Jew qed tiġi maqtuħa għal raġel wieħed. Dik li jgħidula holy, to become holy. U xejn Ġesu x'jgħid. Kunu qaddisa bħal ma jien qaddis. Ismani, dak li għalla xi ħaġa tal-ġen, dak li għalla dak li jitlob minnek għamlu tiġaw għalik. Anka u maqtuħ totalment għalik. Li u lilek jafna fuq livell personali intimu. Mux ġast ara, inti number 1, inti number 2, inti number 3, number 4. Mux Alla jafek lilek b'mod intimu. He's set apart for you as well. Allura bħala l-Għarus tagħna, Kristu, irrid li l-Knisja tiegħu tiġi maqtuha għalih. Mhux bħalma jgħid Korintin 5, l-ewwel Korintin. Pawl mhux jgħidlek li ma tibqgħux morru fid-dinja u tkellmu nies tad-dinja, għax kieku tgħidlek ma skop għalik fid-dinja mill-aktar għax inti l-melħ tal-art tkun id-dawl tad-dinja. Ma tistax tibqa' tagħmel bħad-dinja u tmur tixrob fil-barijiet u titkellem bħad-dinja biex tintoġob mid-dinja. Id-dinja issa tkellimhom bħalma jekk jiena jkun hawn mara tfajla ħankellimha. Ma nistax inkellimha bħalma kont inkellimha qabel, meta ma kont għadni single. Tifhmu differenza? L-istess bħad-dinja. Ma jfissirx li d-dinja ma nkellmux, kontinwament kuljum nkellem nies tad-dinja, imma il-lingwa tiegħi tibqa' tas-saltna. Il-lingwa tiegħi tibqa' ta' Kristu. Tifhem biex il-dak tad-dinja u dik tad-dinja niġbidhom lejn Ġesu. Allura Ġesu ġej għall-Għarusa li hija maqtuha għalih. Mhux reliġjuża u bħalma ġie l-esperjenza jiena fl-esperjenza tiegħi madwar id-dinja nies li huma reliġjużi tmissniex għax jiena ta' Kristu, dak huwa arroganza tinten. Jekk setgħu missu l-Kristu jistgħu missu lilek, no problem. Sewwa mhux ħajneħħulek l-anointing għax xi ħadd mislek. Arrajt għax inkella m'għandek anointing ġej. Sewwa għax ġieli smart ħmerijiet, tmissniex għax taffettwa l-anointing intu arrajt jew. L-anointing ikkisser kull ħaġa ħażina mhux bil-kontra. L-anointing jaffettwah mhux imislilek, dak li inti tagħmel jaffettwa l-anointing. L-ebda midneb kif jgħiduha, is going to pervert your anointing. L-ebda midneb għax imissek iħassallek l-anointing tiegħek. Inti stess tista' tħassar l-anointing li Alla tafa' fuq ħajtek. Bl-attitudni tiegħek, bi kliemi, bl-ġir tiegħek. It's never from the outside that it gets corrupted. It's always from the inside that it gets corrupted. Amen? Hallelujah. Anzi, in-nies tad-dinja kif imissuk misshom jiġu xxukjati u l-anointing tam tiflowja minn ġo fik għalihom li jafu l-ġirat xi ħaġa fihom. Grazzi Ġesu. Amen. Ftakar meta jgħidu l-anointing huwa Alla ta' wkoll innifsu għax huwa l-Ispirtu tal-Alla. Huwa l-Ispirtu tal-Alla ispredjat fuqek bħal butir fuq biċċa toast. You are inti pejstjat bil-Ispirtu Santu. Amen. Imma f'dan il-żmien Ġesu jrid jekk jiena u inti rridu nkunu parti mill-Għarusa li ġejja Ġesu għaliha. Rridu nkunu parti b'dak il-poplu li aħna maqtuwajn għalih. ċertu fed ma tistax taqbla tagħmilhom, ċertu postijiet ma tistax taqbad tmorrhom, ċertu kliem ma tistax tibqa' tgħidu, għax inti sa tisbaħ iktar lil dak li xi darba tittintaqa' miegħu.
L-Iskrittura tgħidlek meta hu jiġi fl-ewwel ġwanni aħna ħankunu bħalu. Mhux ħajamilna bħalu, aħna suppost ħajsibna diġà bħalu. Bosta knejjes bħalma nagħmlu River of Love, nagħmlu l-preparazzjoni aħna għal dawk li jkunu ħajżewġu. Ir-revival huwa preparazzjoni għal dawk li ħajżewġu, għal dawk li ħajdħlu fit-tiġ tal-ħaruf. Taqbżux dawn il-jiem, dawn huwa jiem fejn lili u lilek bħala l-Għarusa ta' Kristu qed jippreparawna biex iż-żejt tagħna ikun ibaqbaq. Amen, halleluja. U nutli waqt li qiegħed fil-gwerra immonitrenja kif niġġieled. U nutli waqt li issa wasal iż-żwieġ u t-tieġ ħammur nara x'ħan ilbes. Jew issa ħammur naħdem fuq ir-relazzjoni minn qabel. Minn din hija żmien ta' preparazzjoni aħwa. Amen. Fi żwieġ ludi, Ġesu jgħidilna fi Ġwanni 14, jiena sejjer inħejjilkom posta għalikom. Fi żwieġ ludi, rridu nitkellmu iktar fuq għadi iktar tard. Liben kien imur, kien jintaqa' mal-Għarusa, jażel l-Għarusa, kien imur u jipprepara la post, u mbagħad jiġi joħodha, jiżżewweġ. Ġesu ġie. Għaraf l-Għarusa, jaf li min l-Għarusa tiegħu. U jgħat post, qed jippreparalna post biex jerġa' jiġi għalina. Il-mistoqsija tiegħi u tiegħek hija di. Ilek il-mulej u lili ħajsibna mimlija biż-żejt. Meta naqra l-Bibja, jiena qed nimtela biż-żejt. Meta jiena nfaħħar il-mulej, jiena qed nimtela biż-żejt. Meta jiena naħfer u nbirek lil miweġġani, jiena qed nimtela biż-żejt. Meta jiena nagħmel il-ġid, mux biex nieħu l-glorja jienu narka u jaraw in-nies kemm jiena bravu u joqogħdu jfaħru kemm hawn bżonn iktar bħalek, brother. Sewa. U attent għax jekk ħadd il-glorja dakinhar, m'intix ħadd huwa l-glorja quddiem ir-Re. Amen. Jiġifieri għodu attenti, għax daw affarijiet li jiġu attenti, il-għadu jużhom biex jittentak lilek u jisraqlek il-premju tiegħek. Allura f'dan il-messaġġ il-lejla hija din il-mistoqsija li nistgħu nagħmlu nfusna. Lili u lilek. X'qed nagħmel jien, anke jekk xi kultant tidher diffiċli u dik il-ġebla kbira tinħast ilha. Però ħanilkom ħaġa oħra. Nilkom ħaġa? U nieqaf di u nitolbu. Meta int il-ġebla għall-bidu tinħass ħafna tqila. Ma once li taqbad ir-ritmu, tibda tirranka. Once li għax issa ż-żejt qed jaħdem, iż-żejt ħireġ, halleluja, ma jekk tieqaf, terġa' tibda mill-bidu kemm diffiċli għalhekk ħafna li jifqu kważi qatt ma jerġgħu lura. Mhux Alla ma jaħdokx lura. Inti ssiba impossibbli għalik innifsek biex terġa' lura. Mhux Alla ma jaċċettakx. Lut kapitlu 6 vers 1 sa 6. Issir impossibbli għal-jom, mhux Alla impossibbli għal Alla tgħidlek. Għax daqu l-qawwa tal-Alla, daqu l-kelma, raw il-manifestazzjoni tal-glorja tal-Alla. Jafu xi tfisser timxi mal-mulej. U jekk xi ħadd minnkom qed jisma' dal-messaġġ u jgħid li hija jgħid. U minn hemm erġa' qbad ir-ritmu. Alla ma jikkundannakx qed jistennik. U ibda mbotta, għall-bidu ħadd tħossha jibsa. Imma jekk ma taqtax qalbek, ma tħares lura u titlob l-għajnuna tal-Alla, Alla jgħinek. Ibda mbotta, għall-bidu tinħass jibsa. Naf, tinħass jibsa għall-bidu. Imma ibda mbotta. Halleluja, ħalli ż-żejt jibda ħireġ
U iktar ma dduru jibda ħireġ żejt, iktar inti tibda tiflowja u din il-ħajja sir ħajja ta' glorja. Halleluja. Amen. U għal dik il-mara Ġesu ġej għax hija biħġara tistennih mimlija żejt. Halleluja. Amen aħwa. Amen. Għalek, jekkaw xaħat. Taqtax qalbek. Min raqda. L-fat li tisma dan il-messaġġ ukoll. U aħnina talla. Inti taħseb li Alla li jitlef il-xaħat aħseb wara l-bintu jew l-ibnu. Jekk tħossa jibsa, itolbu għajni, mulej għajni. Għaxin uħossa jibsa. Għajni. Imma għamel passi żgħar ta' fidi, anke kuma żgħar, imma għamel passi żgħar ta' fidi. Ma nix abdi naqra l-Bibja kemm nħossa tqila, ma għamela xorta. Ma nix abdi niġi l-fellowship kemm naqta' qalbi niġi l-fellowship, mamma kif nibda, ħanibda nmur il-fellowship kollox jibda ibbotta. Għax imbagħad kif tiġi dejt imnalla ġejt, imnalla smajtik il-kelma, imnalla ħriġt, halleluja. Għal-bidu tinħażaq xej jibsa, ma mbagħad tibda tiflowja glorja l-mulej. Amen. U tiqafx. Jekk li jista' jkun waqajt, tgerbibt, waqaft, illum il-mulej jerġa' jagħtik opportunità oħra biex inti tkompli timla żejt. Halleluja. Għax once li jiġi mbagħad inukli timbotta kemm timbotta. Amen aħwa? Ejja nbaxxu rasna tolbu. Grazzi Ġesu. Aqra l-kelma. Faħħar imulej. Ringrazzjah. Titlif, taqtax mix-xirka ħasra. Taqtax mix-xirka. Almenu mulej nagħmel commitment niġi almenu darba fil-ġimgħa. Għanna l-Bible courses, il-Bible studies, daw kollha ħajjinuk biex inti tibqa' tbaqbaq biż-żejt. Ix-xerja tkellem ma' ħadd ieħor fuq Ġesu. Waħda mill-affarijiet li jimluni biż-żejt hija meta nitkellem fuq Ġesu ma' ħadd ieħor. It encourages me. Tinkoraġġi lili meta nitkellem fuq Ġesu lili tibni, believe it or not. Tkellem ma' Ġesu. Ħanejlek imberkin dawk li morru evangelizzaw. Għax apparti li qed jagħmlu opra sabiħa qudiem Alla u toġbu mill-Bibja tgħidlek dawk li jilbħu l-erwieħ jibqgħu jiddu fl-eternità dejjem. Imma fl-istess ħin inti tibnilek nifsek. Xogħol minnkom qatt ma tkellimt fuq Ġesu ma' ħadd għax tisħi. Taħdmu ġo xogħol ħadd ma dawk ta' madwarkom ħadd minnkom ma jafux li inti ta' Kristu. Jew tisħi tgħidilhom jiena river of love. Tħabbix rasek. Truth can be blamed but can never be shamed. Jistaw jgħidu l ta' river of love, jew inti, number one inti ta' Kristu, mux ta' river of love. Imma parti mill-familja river of love. Għalfej tistħi. Xie tissi? Jistħi, mux min jiġi river of love. Jistħi min irrit l-abbord, til. Min irrit il-perverzjoni fl-iskola, fil-tfal. Min irrit l-inġustizja. Min irrit iġib il-digital ID biex jġibuna papazzi. Dawk għandhom bżonn jistħu. Mela jina wen. Għandhom jisħu li jridu joqtlu n-nies innoċenti li l-ewwel taw ħajjithom għar-ruxma ta' nies għal pajjiżna għal uliedhom u mbagħad għax issa xieħu jridu joqtluhom. Dawk misshom jistħu mela jena wen. Ara ma jfittilx għad tistħi la għax inta Kristu u la għax inta xtiġi river of love. Għad tistħi fi Sibt Kristu. Hallelujah to Jesus. Amen. Dil-ġimgħa kitbit li oħt. Għart li inti, isma, inti vera, irtirajt. Għart li għax għaluli li inti irtirajt. Isma, forsi għed tismana. God bless you, sister. Jekk għed tismana. Ħanejdilkom, tidnejdilkom ma tejdu l-ħad. Mela. ħanejdilkom. Ħaj, inti vera rreżenjajt
Min pastor. Tidnejdilkom x'inhi r-risposta tiegħi. Ha, din iċ-ċajta tal-ewwel tas-sena jew. Hekk jixtiequ they wish. Anki li ta' mhux ċajta di ma tarax. Qed tila bil-grazzja talla mhux talli ma rreżinjajtx. Talli bil-grazzja talla llum għandna 8 knejjes u ministerja Aziza Sister. Halleluja. Titismaw il-biċċa l-oħra. Qedtilhom min qallek dal-kliem, mur jgħidilhom jieħdu porga with love. Kemm hawn min jixtieq li jirriżenja? No way, Ħażejn! Next millennium. Hallelujah. We are here to stay in the mighty name of Jesus. Hallelujah to Jesus. Kemm hu mqareb dan il-pastor ikun infaħħar Ġesu Kristu. Hallelujah. Ole ja ħasra. Lima pastor? Il-mulej birikom. Anyway. Jieħdu, ma jieħdu ġej minn għandi żgur. Ejja nitolbu aħwa. Jiena nieħu peċir meta nisma' dal-affarijiet ta'. Ħa ngħidilkom. Kemm għandna followers? Kemm hawn min jammirana u jsegwina? Please għamel like and share the video. Jesus. Kemm hawn min m'għandux jagħmel jażar. Imma it's okay. Jiena mbattaf kif nittratta, noħodha ċajta. Amen. Glorja l-mulej. Kulħadd bil-bifa. Ħankomplu nitkellmu fuq hekk aħwa. Nkomplu nitkellmu. Il-ħajja fil-ħajja kollox tista' ddawru għal ġid. Kollox. Meta jajruk, meta jinsulentawk, sinjal li qed tagħtihom fajnhom, speċjalment lill-għadu. Sinjal li qed tagħmel id-differenza. Tagħtix każ. U iktar ma tbirikom, iktar tola int. Iktar tiġi midluk, iktar dik hija parti oħra kif inti tista' tkompli tżid iż-żejt. Birek il-min iweġġek, birikom. Amen. Għax hawn sallum il-ġnata, għaw bosta ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Amen. Grazzi Ġesu. Kulħadd jgħid warajja, Missa Qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Irċivi glorja u tifħir fil-ħajja tiegħek. Aħfrilhom u lejl dawk li jixtiequ l-waqa tiegħi. Imma int li qajjimtni, int li għażiltni, int li dliktni u int li żommni sħiħ sal-aħħar. Ġesu, għatini ġuħwaġġ biex inkompli nimtela biż-żejt tiegħek ibaqbaq mulej. Mulej Qaddis. Għamilni parti minn dik l-Għarusa imħeġġa bin-nhar Qaddis tiegħek. Niddikjara l-ebda darba msawra kontra tiegħi ma tista' qatt tirnexxi. Għaliex inti tammar fija u akbar dak li jammar fija minn dak li hemm fid-dinja. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, Salvatur tiegħi, maħbub ta' qalbi, Re tal-glorja, Raj ta' ruħi. Inti ħajti mulej. Kull nifs li nieħu ħajġib glorja lill-ismek. Kull ħsieb li jgħaddi minn moħħi ħajġib glorja lill-ismek. Kull qatt li nagħmel ħajġib glorja lill-ismek mulej. Ġesu, kom l-imblini biż-żejt baqbaq tiegħek. U la tħallini qatt nieqaf. La tħallini qatt inħares lura.
La tħallina qatt mulej impaxxi lil-għadu. Grazzi li inti tdawwar kull ħaġa fil-ħajja tiegħi tajba u ħażina iddawwara għal ġid tiegħi. Għax jien ħabbejtek mulej. U int ħabbejtni ħafna iktar. U s-sejħa tiegħek fuq ħajti isseħħu ssir għal glorja tiegħek Abba Missir. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Kulħadd jagħti ċabxiba kbira lil Ġesu. Halleluja! Glorja lilek mulej. Għaziz aħwa Maltin u għawċin, imtlew biż-żejt ta' Kristu, biż-żejt baqbaq. Pija narawkom hawnhekk nhar is-Sibt għal servizz ieħor tal-qawmin spiritwali u għajjew bil-ġuq u bil-għaġġ. Mbagħad il-ħadd fil-għodu fl-10. Barkit, God bless you, see you. Hallelujah.